Il-ħajja kienet tħobba wis u kienet tassigura li ħajjita tgħixha mingħajr ma titlef minuta minnha. Imdawra b'dawk l-iktar eżis għalija. Id-dentista Etelvento Zara tilfet il-battalja mal-kanċer fl-età ta' 44 sena wara 7 snin minn mindu tawa l-aħbar xejn sabiħa. Etel kienet meqjusa minn dawk kollha li kellhom iċ-ċans li jkunu parti minn ħajjita bħala marra ta' qalb kbira li ġġib lil ħadd ieħor qabilha, anke minkejja li għamlet is-snin fid-tbatija, kif spjegat f'waħda mill-intervisti li kienet tat waqt l-isrina. Jekk hemm dispjaċir wieħed li għandi fuq di sitwazzjoni hi illi dil-ħaġa, ovvjament, li ħatqassar li ħajti, mhux għalija għall-ħajja tiegħi, għall-fatt li ma nkunx nista' nkun mal-familja tiegħi. F'intervista oħra li kienet saret minn Lea Hogg waqt il-programm magħkom li xandar is-sena li għaddiet fuq Net Television, Etel kienet qalet li jiġri x'jiġri wieħed dejjem għandu jħares lejn il-ħajja b'mod pożittiv. Always try to look at the good things you have in life. We have a lot of good things in life which we sort of sometimes don't focus on. We just keep thinking about what we want next and what more we want. Let's be appreciative of what we actually have. Minkejja l-isfidi li kienet għaddejja minnhom Etel qatt ma waqfet tgħin lil dawk fil-bżonn, tant li tul dawn l-aħħar snin beqgħet tara lill-pazjenti tagħha. U anke waqt il-pandemija minkejja li Etel kellha twarrab daqsxejn mill-professjoni tagħha minħabba li kienet meqjusa bħala vulnerabbli, li xorta waħda għenet kif setet billi assistiet bosta nies f'diffikultajiet li kellhom relatati mal-COVID fih dan id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika. Bil-ħidma tagħha ġiet rikonoxxuta b'unur mill-istess dipartiment.